Determinat, Perseveranti u Leali. Dawn huma l-aġġettivi li jiddeskrivu lill-patri ta' 75 sena Fr Victor Enriquez li kmieni l-Erbgħa fil-għodu għall-ħabta tat-tmienja tilef ħajtu waqt li kienet jom fil-bajja tal-Exiles. L-anzjan ittella mill-baħar minn xi persuni li kienu fuq il-post li raw wiċċu l-isfel fl-ilma. Iżda kien tard wisq hekk kif kien diġà bla ħajja meta tella fuq il-blat, tant li ġie ċertifikat mejjed fuq il-post mit-tobba tal-Emerġenza. Sigħat wara li saret magħrufa l-identità tiegħu morna fil-kunvent fejn kien jgħix fil-Balluta. Mill-kurituri sikta tlajna fiċ-ċella numru 25, iċ-ċella li Fr Victor għatta ħajtu fiha u li mit-tieqa tagħha kien jara l-veduta tal-bajja li kellha tkun l-istess waħda li fiha għall-aħħar nifsijiet ta' ħajtu. Fil-bitħa tal-kunvent li fid-del tagħha min jaf kemm il-daqqa ta' pinnata fi żmien li kien editur tar-rivista tal-Patrijiet Karmelitani, tkellimna mal-pirjol Fr Charles Malija li miegħu hemm ħbiberija li tmur lura 50 sena. Inħsat għalkemm naf li Fr Victor kellu xi diffikultajiet mediċi tas-saħħa, tinħasad meta jgħidulek li xi ħadd ma jinsabx tajjeb anzi wasal fit-tmiem tal-ħajja tiegħu. Fr Victor għamel operazzjoni f'qalbu madwar sena ilu, iżda id-determinazzjoni li kienet tikkaratterizzah ma ħallitux jaqta' qalbu mill-lawm, xi ħaġa li tant kien iħobb jagħmel, sajf u xitwa. Kien attent ħafna kif għaddej u kien looking forward li jinżel jom. Fil-fatt kien ġa niżel diversi drabi, kien jgħidilna ħelli jaqta' ftit nifsu ma kien jgħidilna orajt nagħmel naqra u nerġa' nitla'. Min fost nofs ċentinarju ta' memorji u esperjenzi, Fr Charles tkellem dwar l-ewwel darba li tkellem ma' Fr Victor. Ġie ordnat fis-1971 bħala saċerdot u immedjatament beda jaħdem hawnhekk il-Balluta billi jħossib l-abbatini u jiena kont għadni abbati dak iż-żmien, tifel ta' 15-16 sena. U fil-1973 kontat l-usma nitħajjar li nidħol mal-patrijiet nipprova l-ħajja reliġjuża. U kienu li jumbat laqqani mal-provinċjali jumbat bdejt il-ħajja tiegħi reliġjuża. Fr Victor kienu kol kappillan tal-ajruport. Naħseb jekk kont tistaqsih li esperjenza hija l-isbaħ esperjenza tiegħek tal-airport kien jgħidlek ċertament meta ġie il-Papa San Giovanni Paolo II għandu ritratti ta' meta ġie hemm u baqgħet xi ħaġa verament memorabbli ħafna għalih. Tul ħajtu Fr Victor ħadem ħafna maż-żgħażagħ u l-anzjani u fi kliem Fr Charles se jibqa' mfakkar għal-lealtà li wera lejn dawk kollha li kienu jafuh. Kważi ngħidilek f'kelma waħda, determinat ma jaqta' qalbu minn xejn jibqa' jinsisti u perseveranti ħafna f'dak li jkollu f'rasu. U anke l-ħbiberija tiegħu, l-ħbiberija kienet xi ħaġa hekk li jorbot fuqha ma jinsik qatt, jibqa' leali dejjem għall-aħħar. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.